Min jannar li ġej dawk li jieħdu ħsieb xi persuna fil-komunità se jkunu qed jingħataw żieda ta' €34.70 fil-ġimgħa li twassal għal żieda ta' aktar minn €1,800 fis-sena. Dan il-benefiċċju se jkun magħruf bħala allowance miżjud tal carers fejn ta' kull ġimgħa dik il-persuna li tieħu ħsieb lil xi ħadd dipendenti se tkun qed tieħu €140. Dawn id-dettalji li tħabbru fil-baġit tas-sena 2017 kienu spjegati mill-Ministru għas-Sigurtà Soċjali Michael Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu. Ftit tal-jiem qabel issa jidħlu fis-seħħ. L-iskop prinċipali huwa li nkomplu ngħinu li dawk il-persuni li jieħdu ħsieb l-anzjani tagħhom fil-komunità. Apparti minn hekk daħħalna kunċett ġdid, kunċett li joqgħod il-miżżewġieli għall-ewwel darba jkun jistgħu jieħdu ħsieb il-raba tagħhom, inkluż anke r-raġel u l-mara tagħhom, jekk speċjalment ikunu f'sitwazzjoni li jkunu dipendenti għal kollox fuq xi ħadd tal-familja. Il-kriterji sabiex wieħed ikun eleġibbli jinkludu lil pazjenti li tkun ta' dipendenza għolja. Hawn jistgħu japplikaw sew persuni single kif ukoll dawk miż-żewġa. Għal dan il-benefiċċju mhux ikkunsidrat il-mezzi tal-applikant u l-applikant ma jridx ikun involut f'xogħol ieħor fil-waqt li jrid ikun jgħix fl-istess indirizz mal-pazjent. B'effett minn jannar se jsaħħu wkoll allowances għal carers magħrufa bħala assistenza soċjali għal carers. F'dan il-każ il-benefiċjarji li huma single li ma jaħdmux u li jgħixu fl-istess indirizz ma' persuna li teħtieġ attenzjoni u kura. Il-benefiċċju se jiżdied b'aktar minn €700 fis-sena kif dan il-benefiċċju se jkun qed jitla bi €13.47 fil-ġimgħa. Il-Ministru Farrugia qal li dawn il-miżuri naqdu moħrajn preċedenti bilan li jkomplu jsaħħu l-qasam soċjali f'pajjiżna filwaqt li tingħata aktar dinjità lil pazjenti dipendenti. Applikazzjonijiet taż-żewġ allowances se jibdew jintlaqgħu mill-ewwel ta' Jannar tas-sena d-dieħla.